ħbieb inselmilkom u nistedinkom għal video ħilmin tijaj. Il-lum għandi il-kanzunetta Maniġ Dekqat li l-orġinali jgħata Dorje Mikallef. Ma kunu ħarġu xie kantanti oħra minna li Renato, ma nafx preġi ġaħti oħra barra Renato. Il-sena l-lum Maniġ Dekqat għandu il-kom fuq il-betne. Nispera li toġu kom bieb. Mela għalikom Maniġ Dekqat fuq il-betne. Taġo zmar ebejje. Sordu. Mela. Kanzunetta li kalli għalikom il-lum li jisema Maniġ Dekqat li daqqejt jien fuq il-pjano. Aw, fuq il-petne, istra pjano li nsemmi. Tan grajdu l-pjano, l-pjano, ma su, ma sejb il-pi jibdew, ma waħda petne u pjano, hem differenza kif id-doqqa, ma enormi, għax waħda id-doqqa b'subajk l-oħra bil-ħalq. Itqal il-petne naħseb mill-pjano, għan iftijam għajt. Imma insomma, nispera ġbitkopi bid-diska. Grazie.